Tħabbret skema ġdida li se tkun qed tgħin lil-laqdiet volontarji u kunsilli lokali u reġjonali li preżentament ma jikkwalifikawx għal fondi tal-Unjoni Ewropea taħt il-programm Leader. Din l-iskema msejħa Community Support Scheme se tkun qed tgħin aktar minn 900 taqda volontarja li joperaw f'waħda minn 17 lokalità biex jiksbu fondi għal proġetti jew inizjattivi. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia fejn spjegat li matul is-snin il-programm Leader tal-Unjoni Ewropea kien ta' suċċess u ġie rikonoxxut bħala mod innovattiv ta' kif jgħin fl-iżvilupp ta' żoni urbani. Minkejja dan numru ta' lokalitajiet f'Malta ma setewx jibbenefikaw minn dawn il-fondi. Issa 19 lokalità ta' Birkirkara, Borm, Laħar Tarxin, il-Belt Valletta, il-Birku, il-Fgura, il-Furjana, l-Ħamrum, l-Imsida, l-Isla, il-Marsa, Pawla, Pembroke, San Ġiljan, San Ġwan, Santa Venera, tal-Pjetà, ta' Sliema u ta' Xbiex bdew jikkwalifikaw għal-Leader. Rodrik Zerafa, kap eżekuttiv tas-Servizzi Ewropej f'Malta, għalli lan huwa li jinħoloq impatt pożittiv u sostenibbli fil-qalba tal-komunitajiet tagħna anke f'dawk il-lokalitajiet li s'issa kienu esklużi taħt dawn il-fondi. 19 il-lokalità differenti illi sfortunatament minħabba equation tal-Kummissjoni Ewropea dawn il-lokalitajiet ma setgħux japplikaw għal fond partikolari ta' fondi Ewropej li fil-verità jgħin ħafna l-NGOs tal-lokalitajiet, il-kunsilli reġjonali u l-kunsilli lokali infushom x'għamilna. Hemmhekk dħalna flimkien ingħaqadna flimkien mal-MCVS biex flimkien mod partikolari nisimgħu l-karba tan-nies però nħorġu b'soluzzjoni. Minnaħa taħħa l-Ministru Farrugia qalet kif l-iskema hija xhieda ċara tal-impenn kontinwu ta' dan il-Gvern biex jagħti spazju u appoġġ konkret lil laqdiet volontarji irrispettivament minn fejn ikunu bbażati. Kollox ftit anqas minn €1,000,000 illi l-Gvern ser ikun qed joħroġ skema biex il-Kunsilli Lokali kif ukoll laqdiet volontarji kollha li jinsabu f'dawn it-19 lokalità jistgħu joħolqu proġetti li jkunu sostenibbli ma wkoll li jagħmlu differenza fil-legat li jħallu għal ta' warajna. Is-sejħa l-proposti se tkun disponibbli aktar tard din is-sena u se tinħareġ fuq is-sit vofunding.org.mt flimkien ma' linji gwida u għajnuna l-laqdiet biex jiġu mejjuna jissottomettu l-applikazzjonijiet tagħhom.